Waqt li kienet jindirizza il-Konferenza Internazzjonali tax-xogħol fil-binja tal-Ġnus Magħquda fl-Iżvizzera, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul semma kif waqt pandemija f'pajjiżna ġew salvati eluf ta' impjiegi. F'dan id-diskors Andy Ellul semma kif il-Gvern Malti intervjena waqt pandemija biex ġew salvati l-impjiegi. Hawnhekk irrefera għall-għajnuna fi ħlas tal-pagi magħrufa bħala il-Covid Wage Supplement li kienet essenzjali biex tipproteġi l-impjiegi ta' dawk li jaħdmu fis-setturi l-aktar milquta. Is-Segretarju Parlamentari qal kif l-arranġamenti ta' xogħol aktar flessibbli fissru li ġew salvati madwar 25,000 impjieg. Andy Ellul saħaq kif il-Gvern qed jaħdem biex ikompli jattira xogħol ta' kwalità anke waqt li rkupru mill-pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna. Spjegajt ukoll kif bħala Gvern issa qed inħarsu l qudiem biex noħolqu opportunitajiet ta' xogħol oħra, xogħol ta' kwalità għall Maltin u l-Awċin kollha.